Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Niċċelebraw bil-ferħ il-festa ta' San George Preka. Dis-sena ukoll hija sena speċjali għaliex il-15 sena mill-kanonizzazzjoni tiegħu fit-3 ta' Ġunju u fis-26 ta' Lulju 60 sena mill-mewt tiegħu. San George Preka għandu ħafna xejdilna l-ħajja tagħna u nitolbu llum l-interċessjoni tiegħu biex aħna nkunu bħalu qrib ta' Alla u naħdmu biex il-mulej ikun magħruf u maħbub. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Qudiesa Ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrotulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina,
Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa' talbtana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U jkun ċelebra miegħi Fader Kevin Xkembri li huwa l-assistent ekklesjastiku għas-Soċjetà tal-Mużew. Kif ukoll diversi soċi wkoll u nies oħra preżenti hawnhekk f'din il-kappella Każiża fejn hawn inqimu mod speċjali lil San George Preka. U Alla inti sejjaħt lis saċerdot San George Preka għall Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-tagħlim tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu. Aħna wkoll naħdmu bla għeda għas-saħħa tad-dinja u nħabbirku biex jitkattar l-att ta' dawk li jemmnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Inti mela ibni, qawwi ruħek bil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda, għaddih lil nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti int ukoll miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Ebda soldat taħt l-armi jekk irid joġob il-min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qiegħed ngħidlek. Il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib il-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix lil għajnejja jħarsu lejn il-fruqa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jint għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu għax tajbin huma id-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għall-preċetti tiegħek fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek.
iħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn, dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' Smewwiet. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. Mela fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. U għalilhom morru fid-dinja kollha x'għandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srieb b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kullimkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Mallem mhux li kien id-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju tiegħek. Dawn huma littri mużejum bil-Latin, it-tifsira tagħhom, u kien propju dan illi kien f'qalb San George Preka. Kif smajna il-Ġesu jgħid hawnhekk fl-Evanġelju skont San Mark meta qalilhom lil-11 morru fid-dinja kollha x'għandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. U San George Preka kif edna wkoll fit-talba fil-bidu tal-Qudiesa kellu din is-sejħa speċjali minn Alla biex il-Vanġelu jixteret mal-bnedmin kollha u d-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju ta' Ġesu. Papa Franġisku meta kien fostna u Malta ftit iktar minn xahar ilu fakkarna fuq il-ferħ li tevanġelizza. U kif din hija l-missjoni tagħna l-kol kemm aħna. Alla jsejħilna biex ngħinu l-oħrajn jaslu għand Ġesu. U fil-fatt il-Papa għalhekk meta semma lil San George Preka ftakru li l-fidi tikber fil-ferħ u fil-qawwa flotja l-oħrajn. Komplu din il-katina ta' qdusija li wasslet lil tant Maltin biex bħeġġa jagħtu ruħhom għal Alla u għall-oħrajn. Il-Papa qal jiġini f'moħħi Don George Preka ikkanonizzat 15-il sena ilu. San George Preka kellu f'qalbu dil-imħabba kbira lejn Alla. Alla kien kollox għalih. Alla kien dejjem preżenti fil-ħajja tiegħu. U bħalma qal diversi drabi, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Għaraf dan il-bżonn kbir ta' Alla fil-ħajja tiegħu. U intela dan l-ispirtu ta' Alla biex seta' mbagħad jgħaddih l-oħrajn. Imma nixtieq ħafna nenfasizza kif fil-ħsieb tiegħu kellu dejjem mill-Alla li kollox jagħmel għall-glorja tiegħu, dik l-enfasi tiegħu fuq l-intenzjoni retta illi
dak li qed tagħmel inti mhux għall-glorja tan-nies, mhux biex issib l-approvazzjoni tal-oħrajn, imma għall-glorja ta' Alla. U kienet din l-imħabba kbira lejn Alla li mbatenitu biex juża it-talenti tiegħu, il-ħajja tiegħu għas-servizz ta' Alla. U nafu li Don George kellu ħafna talenti sbieħ, kien bniedem kreattiv, kien bniedem determinat, kien ħabbriki, kien bniedem li jaf jikkomunika ħafna, u allura kemm fil-kelma tiegħu, kemm fil-kidba tiegħu, u dan kollu qiegħdu għas-servizz ta' Alla biex jgħin lill-poplu jersaq qrib Alla u jkun viċin tiegħu. U għalhekk u mbagħad ħadem mhux biss waħdu din is-sejħa li Alla tah, imma waqqaf fis-soċjetà tad-dottrina nisranija, soċjetà tal-mużew, biex tkompli flimkien miegħu tifrex l-Evanġelju ma' Malta u Għawdex u f'ħafna postijiet oħra fid-dinja, u l-ħidma li beda hu tkompliha din is-soċjetà. Kif smajna propju fil-qari fit-tieni ittra ta' San Pawl lil Timotju, meta jgħidlu kull ma smajt għaddih lil nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħija jgħalmuh ukoll l-oħrajn. U hekk għamel San George Preka. U bis-saħħa ta' hekk u flimkien mas-soċjetà tad-dottrina nisranija ħalla ħafna ġid f'Malta u barra minn Malta. Huwa benefattur kbir tagħna il-Maltin, imma benefattur kbir ukoll tal-Knisja. B'mod li San George Preka kellu din il-ħeġġa li l-Evanġelju jixteret mad-dinja kollha u li l-bnedmin kollha jimxu wara l-Evanġelju. U stess ma marx il-barra minn Malta u imma dak li bena, dak li zera, kiber biex mar il-barra minn Malta b'mod li Papa Franġisku u anki qablu, il-papitta qablu għarfu il-qdusija ta' San George Preka u kif il-qdusija tiegħu għalhekk hija messaġġ għall-Knisja kollha, mhux biss għall-Knisja f'Malta. Illum ningrazzjaw il-mulej ta' dan il-qaddis Malti li għamel tant ġid, benefattur kbir tal-poplu Malti, benefattur kbir tal-Knisja fid-dinja, u nitolbuh biex bħalu aħna jkollna imħabba kbira lejn Alla, nintlew bl-Ispirtu tiegħu u bħeġġa ukoll inwasslu l-Evanġelju biex xhieda tal-ħajja tagħna bil-kelma u b'ħafna ħidma lill-bnedmin kollha. U issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumu lej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju lill-bnedmin kollha, ispirata wkoll mill-ħajja u l-ħidma ta' San George Preka nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-Maltin biex ikonna il-ħerqa għat-talim kif tant ħadem għalih San George Preka t-talim li huwa lajn ta' kull ġid. Nitolbu. Nitolbuk mulej għas-soċjetà ta' dottrina nisranija, soċjetà tal-mużew, biex kompli tanija vokazzjonijiet għal din il-ħajja kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta ħadd kompli taqdi dan il-Ministeru ta' Evanġelizzazzjoni. Nitolbu. Nitolbuk mulej illi nitalmu minn San George Preka triq tal-umiltà, tal-imħabba, tal-maħfra, tal-manswetudni. Nitolbu.
Nitolbuk għal-morda kollha kemm fid-djar tagħhom kif ukoll fl-isptarijiet Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mard tagħhom. Nitolbu. U nitolbuk mulej biex tkompli timlina dejjem bl-Ispirtu tiegħek ħalli aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Tolbuk mulej għal daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-aggressjoni bħal poplu tal-Ukrajina bħalissa u anki popli oħra, nitolbuk biex lilna tejna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. U nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek fil-festa ta' San George Preka. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li jixxieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fil-festa ta' San George Preka, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċitu, smewtu l-art, glorja tiegħek, osanna fl-ora ta' Irek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San George Preka u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżeħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġisem id-dem ta' Kristu ħasuni għal-ħajja ta' dejjem.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox għamel li tqarbina mqazza li irċevejna tkattar is-saħħa l-qawwa spiritwali fina l-koll li ċelebrajna l-festa ta' San George Preka biex insommu sħiħ id-don tal-fidi u nimxu fit-triq li wawrina s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu.
Nitolbu f'dan ir-rożarju biex aħna il-koll biex xieda ta' ħajjitna bil-kelma ikunu bħal San George Preka dawk li nwasslu l-Evanġelju lill-bnedmin kollha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna ejn waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna ta' kitwilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern u ċenna l-erwieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerwih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusep tilfu li Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Simmarik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Marija Santessimorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubitna għalissa minna tal-infern u t-tenere kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slimma lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slimma lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avvokata tagħna, dawwar lejna dawk rajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, xebba, it-tama, li żjed safja, li żjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera ta' qdussija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, farax tal-migranti, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mill-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Itlob għalina qaddisa Alla.
Għatilin għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni ta' Inqazza Glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolina fit-taqbida u nintlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Grazzi l-Walla nitolbuk bil-ħerqa intlawwa fost it-tajja tas-sema jitfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek li libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja l-ħnin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Santo Rocco, San Paul Missirna, San Publio, San George Preca, Beato Nazio Falzon, Beata Deodata Pisani, intom għaddesin protetturi tagħna. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug Glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddesin kollha tiegħu.